L-iskandlu tal-karti tal-identità huwa skandlu ta' eluf kbar ta' dokumenti folons li mhux biss fetaħ il-bib biex persuni jgħixu Malta u jsifru f'pajjiżi Ewropej illegalment, iżda saħansitra spiċċajna b'dokumenti identiċi għall-ID cards tal-Maltin. Fil-fatt jidher li għandha kumpaniji qed jibgħatu fid-djar tal-Maltin kontijiet ta' pagamenti li ma jkunux saru minn dawn il-familji. B'riċerka sempliċi turi li jeżistu dokumenti ta' identità doppji bħal tal-Maltin b'dawk folot jinsabu legalment irreġistrati fuq ir-residenzi tal-Maltin. Dan apparti li hemm ukoll ma' 300 kumpanija reġistrata f'pajjiżna jinsabu involuti f'dan kollu hekk kif uħud minn dawn il-persuni ġew irreġistrati legalment taħt dawn l-istess kumpaniji, blamma dawn il-kumpaniji ġew informati. Skont sorsi ta' Net News jidher li hemm mill-inqas 18,000 dokument fals li nħarġu mill-2015 il qudiem u dawn possibilment għadhom qed jinħarġu sal-lum il-ġurnata. Dan kif l-avukat Jason Azzopardi żvela kif diversi persuni qed jirċievu ittri indirizzati lil persuni barranin fuq l-indirizz tagħhom meta l-ebda persuna barranija qatt mexet f'dik ir-residenza. It-trim mibgħuta mill-Aġenzija Identità biex jinġabar id-dokument tal-identità. Fl-aħħar fil-qorti inqalet kwistjoni kif żewġ uffiċjali ta' identità taw xhieda konfliġġenti tant li ntalbet li ssir investigazzjoni dwar dan. Dan apparti li semma isem ex ħaddiema ta' identità Marija Spiteri, l-istess persuna li allegatament iffirmat uħud mill-applikazzjonijiet biex jinħarġu dokumenti ta' identità kif jixed wieħed mid-dokumenti li għandu fidejh Net News. Ix-xahar li għadda Net News kien żvela recordings ta' żewġ priġunieri li rrakkuntaw kif irnexxielhom jakkwistaw dokument fals mingħand identità. Issa, dan l-istazzjoni jinsab f'pożizzjoni li jiżvela iktar recordings b'isem persuna li allegatament kienet taffiċina dawn il-barranin biex takkwistalhom dawn id-dokumenti legalment. Il-persuna naf isimha Brendan Attard. Naraf ismu Brendan. L-avukat Jason Azzopardi kemm il-darba semma l-isem Bernard Attard magħruf ma' dawn il-barranin bħala Brendan u li huwa wieħed minn dawk il-persuni li allegatament huma l-moħħ wara dan ir-reket. Attard huwa l-arrus tal-ex ħaddiema ta' identità Marija Spiteri. Dawn il-priġunieri fost persuni oħra semmew lil Attard mal-pulizija meta kienu qed jiġu interrogati. Iżda għadha ma tieħdet l-ebda azzjoni kontra din il-persuna. Dwar dan l-iskandlu tkellem il-kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-ħant f'nodu staqsa fejn hu l-Ministru responsabbli Byron Camilleri. Intenni pressjoni anki fuq Byron Camilleri. Byron Camilleri int għandek responsabiltajiet kbar. Wastaqsaw konx qed jagħmel Kummissarju tal-Pulizija Angela Gaffa li mill-ġdid reġa' fil-muta. Issa din il-ġimgħa sirna nafu li Identity Malta ilhom tal-inqas sentej li kellhom suspett. Jekk Identity Malta vera marret għand il-Pulizija, għaliex ma għamel xejn Angelo Gaffa? F'rikors ġuramentat urġenti ta' 59 paġna li talab għall-inkjesta maġisterjali u li tressaq mill-avukat Jason Azzopardi jingħad ukoll li nies ta' ċertu portata kienu jattendu għal parties li fihom kienu kun hemm id-droga, prostituzzjoni u attivitajiet sesswali sabiex dawk involuti ma jitkellmux dwar dak li kien għaddej b'rabta mar-rekkiet ta' identità.